Nirrealizzaw li l-ordinarju huwa straordinarju. Din hija t-tema tas-seb' edizzjoni tal-Festival D3 Palaces li se jittella fil-Belt fl-Mdina u fin-Naxxar bejn l-1 u l-10 ta' Novembru. Id-direttur ta' Festivals Malta Annabel Stivala spjegat il-ħsieb wara din l-istess tema. Dak li aħna mdawrin bih kuljum dawn il-palazzi għal dan il-festival qegħdin iktar nagħmluhom speċjali billi nagħmlu dawn il-proġetti uniċi li dak li jkun jista' jieħu esperjenza ta' darba. F'diversi palazzi u mużewijiet ewlenin f'pajjiżna se jittelgħu 12 l-attività ta' mużika, sfin u teatru li jgarantixxu temi li jolqtu l-gosti ta' kulħadd. Xaġa ġdida u differenti mis-soltu hija The Orfeo Experience li se tittella fl-ewwel ta' Novembru fil-Każin Malti fil-Belt. The Orfeo Experience hija proġett illi bniedem mhux se jkun bil-qiegħda imma se jkun ħajkollu esperjenza ta' teach. Għaxija huwa teach u allura dak li kull min ħajjiġi biex jesperjenza dan il-proġett ħajkun qiegħed qisu teach bil-wifqa, jiekol xi ħaġa wkoll u hemm din l-esperjenza u hemm iktar affarijiet li wieħed ħajesperjenza dakinhar. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li dan il-festival mhux biss iservi ta' pjattaforma għall-artisti lokali biex jesebixxu talenti tagħhom, imma joffri wkoll mod uniku biex il-pubbliku jesperjenza l-mużika u l-arti f'binjiet mill-isbaħ li ġorru magħhom snin ta' storja. L-ewwel il-kunċett kien ta' 3 palazzi presidenzjali baqa' jevolvi matul is-snin biex jintellaw programmi ta' kwalità ta' eċċellenza li aħna rridu li n-nies jiġu jattendu jieħdu gost igawdu it-talent Malti, talent artistiku u anka żbuħija tal-patrimonju ta' pajjiżna. Il-programm kollu tal-avvenimenti jinsab fuq is-sit elettroniku ta' Festivals Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.